العصفور يعمر خطافة تبني البيت تاعها تنتي غور نسكن خدين التارك مولاي سلطان واللاتي كم هي عزيزة دارتي مولاي الله تسمع روحي تنفنى وتشنع عالدم بيوتيك الله. فالاسم tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu ammen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti nixtieqilkom minn qalbi l-għodwa tajba, ejjew nitħejjew kif jixraq għal din l-Ewkaristija billi b'umiltà nitolbu maħfra lil Mulej għal ħtijietna. Int li tiftaħ dirajk lil-midinbejn u taħfrilhom Mulej ħniena. Int ir-raj tajjeb li tara fin-naċ tiegħek Kristu ħniena. Int li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejdin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għal ruħħuna Simon Gallia. Nitolbu. O Alla, inti rġajt waqqaft id-dinja mġarfa billi jibnek ċekken lilu nnifsu. Imla lillu liedek ferħ għaddejs u għati jena bla tmiem lil dawk li inti ħlist mill-jasar ta' dnub. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien Ġuda resaq lejn Ġuseppi u qallu: Idew Sidi, ħajitkellem il-qaddej tiegħek u jgħid kull kelma f'idnejn Sidi. La tadabx għall-qaddej tiegħek għax int bħal Farawn. Sidi kellem il-qaddej tiegħu u staqsihom: Għandkom missier jew hu? U aħna weġibna lil Sidi: Għandna missier xieħ u tifel żgħir bin xjuħitu. Hu miet u min ta' ommu baqa' u waħdu u missieru jħobbu. U int qed l-qaddejja tiegħek: Niżlu li hawn ħanixħet għajnejja fuqu. Jekk ħukom iż-żgħir ma jinżilx magħkom, ma tarawx iżjed wiċċi. U ġara li meta tlajna għand missieri, il-qaddej tiegħek ħabbarnilu kliem Sidi meta imbagħad qalilna: Erġgħu morru u ixtru ftit qam, aħna qednilu ma nistgħux ninżlu hemm, jekk ikollna magħna ħuna iż-żgħir ninżlu għax ma nistgħux naraw wiċċ dak ir-raġel jekk ħuna iż-żgħir ma jkunx magħna. U l-qaddej tiegħek missieri qalilna: Intom tafu li tnejn weldit li marti u wieħed telaq minn ħdejja u jien qed. Għattawh b'xejjeġ u sissa ma rajtux iżjed, u jekk issa teħduli lil dan ukoll minn quddiem wiċċi u tiġrilu xi ħsara, intom tniżluli xjuħiti fil-qabar blali. U Ġuseppi ma felaħx iżomm iżjed quddiem dawk li kienu madwaru u għajat: Oħorġu il kulħadd minn quddiemi. U ma kien hemm ħadd ħdeh meta Ġuseppi wera ruħu lil ħutu u għajat u beka u semmawh l-Eġizzjani u semmawh ukoll in-nies kollha ta' dar il-Farawn. U Ġuseppi qal lil ħutu: Jiena Ġuseppi, għadu ħaj missieri. U ħutu ma ferħux weġbuh għax baqgħu miblewejn qudiemu. U Ġuseppi qal lil ħutu: Ersqu lejja. U
Huma resqu leħ u qalilhom: Jiena Giuseppi, ħukom li jintom bettuni għall-Eġittu, u issa la talux u la tinkeddux għax bettuni għal hawn, għax biex tibqgħu ħajjin intom Alla batni hawn qabilkom. Il-kelma tal-mulej. Ftakru fil-ħwejjeġ kbar li jagħmel il-mulej. Bat il-ġuħ fuq l-art, erdilhom il-qamħ minn wiċċ ir-raba tagħhom. Kien bat qabilhom raġel, il-Giuseppi, mibjuħ bil-sir. Ftakru fil-ħwejjeġ kbar li jagħmel il-mulej. Rabtulu riġleħ bil-ktajjen, dawrulu il-ħadit ma' onqu, sakemm seħ dak li kien ħabbar u l-kelma tal-mulej rebbieħ ħarġitu. Ftakru fil-ħwejjeġ kbar li jagħmel il-mulej. Is-sultan bat iħollu dak li jaħkem il-popli ħelsu, għamlu sit fuq id-dar tiegħu, ħallilu f'idejh ġidu kollu. Ftakru fil-ħwejjeġ kbar li jagħmel il-mulej. Inqumu l-Evanġelju. Iż-żmien huwa mitmum, indmu u emnu fl-Evanġelju. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-apostli tiegħu: Intom u sejrejn x'għandru wejdu li s-saltna tas-smewwiet waslet, fejqu l-morda, qajmu il-mejtejn, fejqu l-lebrużi, keċċu x-xjaten. B'xejn ħadtu, b'xejn għatu. Tfittxux li jkollkom flus fuqkom, la tad-deheb, la tal-fidda u lanqas tar-ram, u la ħorġa triq, la żewġ ilbiesi, la qrieq u lanqas ħatar, għax il-ħaddiem ħaqqu ħabżu. Fil-belt jew raħal fejn tidħlu, araw ikun xemm min jixraqlu tmorru għandu, u ibqgħu f'daru sa ma titilqu minn hemm. Meta tidħlu f'dar, sellmu lin-nies tagħha, u jekk tkun dar li jixirqilha, ħajjiġi fuqha slim tagħkom. Imma jekk tkun dar li ma jixirqiliex, ħajjerġa' lura għandkom is-slim tagħkom. Jekk imbagħad xi ħadd ma jilqakomx u ma jismax minn kliemkom, uħorġu l-barra minn dik id-dar jew belt u farfru t-trab ta' saqajkom. Tassew ngħidilkom li jum il-ħaq ikun eħfef għal Sodoma u Gomorra milli għal dik il-belt. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn nubietna. Hija sfortuna eżisħuti li fi żmienna, sfortunatament l-imbierek ta' mobile ser inna l-kodba minn idejna, ftejt nies għadhom jaqraw, u dan ngħidu mhux biss għal kodba huma x'inhuma, ngħidu anke għal dal-ktieb Iżlandi hawnhekk quddiem li huwa l-Bibja eżisħuti ta'. Kemm minna aħna mitħla li naqraw il-Bibja. Pereżempju llum l-ewwel qari mill-ktieb tal-Ġenesi kapitlu 44 rajna paġna fl-Iskrittura li hija tal-għaġeb sabiħa, eżisħuti. Tal-għaġeb sabiħa. Hija l-ġrajja ta' Giuseppi fit-Testament il-qadim fil-ktieb tal-Ġenesi. U x'hekk mela biex nagħtikom ftit background, l-ewwel 11 il-kapitlu tal-Bibja għandna l-istorja tal-ħolqien, Adam u Eva, id-dnub u x'hekk ta' Adam u Eva, Kajjin u Abel, imbagħad għandna l-ġrajja tad-Diluvju u tat-Torri ta' Babel. Fi ftit kliem qed ngħid. Mal-kapitlu 12, dawk l-ewwel 11 il-kapitlu ngħidulhom preistorja. Jiġifieri ma nafux sa fejn iwassal il-livell storiku tagħhom.
Hemm partijiet minnhom li seħħu eżatt kif huma li ma huma. Hemm partijiet li huma parabola mhux ħrafa, il-kittieb jinqeda bi-storja fittizja fija nnifisha biex tgħallimna veritajiet importanti ħafna dwar Alla, x'aktar x'hekk huma ħafna minnhom. Mal-kapitlu 12 tibda l-ġajja ta' Abraham li Alla sejjaħlu nafu li jeżista bħala raġel jismu Abraham u beda din l-esperjenza ma' Alla. Ovvjament il-bniedem f'dak iż-żmien qegħdin nitkellmu kważi 1000 sena qabel Kristu, 1700 sena qabel Kristu ma wieħed ieħor. Il-bniedem kien Abraham ħareġ minn poplu pagan. U allura kellu ħafna drawiet li xejn ma jaqblu anke ma dak li jgħidilna l-ktieb tal-Ġenesi. Pereżempju, li Alla ried sa mill-bidu li raġel wieħed ikollu mara waħda. U x'hekk. Abraham ikollu lil Iżak tifel u Iżak ikollu lil Ġakob. Ġakob minn 4 nisa, din waħda minnhom, kellu lil Lija u Rakele bħala nisa tiegħu u t-tnejn huma kellhom għaddejja biex niftehmu. U Ġakob ikollu tfal minnhom l-4. Forsi din ħaġa taħsadna. Imma sfortunatament kienu daħlu dawn id-drawiet fil-bniedem li f'xi postijiet għadhom jeżistu sal-lum li kien ir-raġel kollox u l-mara kienet meqjusa kemm tagħti tfal u kemm kapaċi tieħu ħsieb id-dar. Dan ma rridux Alla fil-ktieb tal-Ġenesi fil-bidu m'hemmx hekk. U għalhekk taġġibna l-kelma tal-Leżis Ħutej. Ejduli intom kif kittieb li jgħix f'mentalità fejn ir-raġel u kollox u l-mara sempliċement biex iġġib it-tfal u tieħu ħsieb id-dar jgħidilna Alla ħaloqhom raġel u mara. L-istess dinjità u x'hekk. Ħankomplu mela Ġakob ikollu 12 tfal u kif żgur naħseb tafuha l-istorja inħadem film anke fuq dil-ġrajja. 2 minnhom kienu ta' Rakele, il-mara li xtaq ikollu sa mill-bidu u kienu ħobbhom naqra iktar mill-oħrajn. U x'hekk wieħed minnhom Giuseppe. U ħutu l-oħrajn mhux dawk li kienu min-nisa l-oħra kienu jgħiru għal Giuseppe. U darba jbijawh, jiddeċiedu li jbijawh. Dan kienu qegħdin jiraw il-merħliet u jaraw il-Giuseppe ġej jiġibilhom l-ikel mill-bogħod u ftehmu l-ewwel joqtluh. Imbagħad wieħed minnhom indaħħal għalih xaħtuh ġobir vojt mill-ilma, raw grupp ta' negozjanti ħanejdulhom hekk ġejjin u qabdu lil dawn huwom u bijawh skjaf biex ikun maħut l-Eġittu. Tistgħu timmaġinaw xi tbati għadda minna? L-ewwel kien skjaf, imbagħad beda kellu l-Alla miegħu kien jinterpreta l-ħolm. Jinterpreta l-ħolma tal-Farawn, l-Eġittu dak iż-żmien kien is-super power tad-dinja. Il-Farawn ikollu ħolma u x'hekk li fija Alla jkun irid jurih li ġejjin l-ewwel 7 snin ta' abbundanza kbira, u mbagħad 7 snin ta' aks. Però il-Farawn ma fehmiex. Joħlom li jara 7 baqriet qawwijin u 7 rqaq, u s-7 qawwijin jibilgħu is-7 rqaq. 7 żbuliet qawwijin u 7 rqaq, u s-7 rqaq, skużaw naħseb qedta bil-maqlub, is-7 rqaq jibilgħu is-7 qawwijin. Alla rrid jgħidu mela ġejjin 7 snin ta' abbundanza u 7 snin ta' aks. Ikun Giuseppe li jinterpreta dawn il-ħolmiet lil Farawn. U Giuseppe minn skjaf jispiċċa l-viċeri tal-Eġittu. U x'hekk. Immaġina ħutu kien għadhom jgħixu l-bogħod fejn hemm l-art imqazza llum, jiġu 7 snin ta' abbundanza, Giuseppe jaħżen ħafna ikel u x'ħenġiż minn il-aks. Kulħadd beda jmur l-Eġittu jixtri biex jieklu għax ma kellhomx jieklu, fosthom ħutu stess. Ovvjament xerraħ ma rfuħx, dik l-ewwel qari tal-lum. Għal-bidu jittrattahom ftit ħażejn, jibgħathom lura, jtihom xieklu, jibgħathom lura, ġibu lil ħukom iż-żgħir għax beża li l-ħuhom iż-żgħir jagħmlulu l-istess. Missieru ma rridx jibgħatu għallhom diġà miet li wieħed, kien mut li ieħor mut jiena wkoll, u x'kienu morrulu jitfaħħom il-ħabs. Wara 3 ijiem iġibhom u jiġru dan id-dialogu li smajna llum. Sabiħ immens Leżis Ħutej. L-ewwel jibda jitħaddet magħhom u fl-aħħar jurihom minnu li kien ħuhom li huma bijgħu skjaf biex imur l-Eġittu, mhix ċajta Leżis Ħutej. U ħanaqralkom l-aħħar sentenza li smajna fil-qari tal-lum. Sentenza waħda mill-aqwa fil-Bibja kollha. U Giuseppe qal lil-ħutu ersqu lejja, dan x'ħanqalilhom min huma tant twerru ma felħux jitkellmu.
Huma resqu lejh u qalilhom jiena Giuseppi ħukom li jintom betuni għall-Eġittu, isimgħu issa li ġejja. U issa la tagħlux u la tinkeddux għax betuni għal hawn, għax biex tibqgħu ħajjin intom Alla batni hawn qabilkom. Mhux talli ħafrilhom. Jiskużhom. Alla batni hawn qabilkom biex isalvana, biex isalva l-familja tagħna. Kien hemm ieħor li għamel l-istess ħaġa. Minn fuq is-salejb missier ħafrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu eżeskuti. U Giuseppi jsejr minħabba din prefigura ta' Kristu, prefigura xi ġifieri. Fit-Testament il-Qadim għandna ħafna partijiet li jirreferu direttament għal Ġesu, li huma qishom tħabbira, profezija qawwija tal-għaġeb Giuseppi jsejr ta' dak li kellu jagħmel Ġesu minn fuq is-salib eżeskuti. Kemm sabiħa. Tax hekk. Aqrawha kapitlu 44, ġrajja ta' Giuseppi ġrajja sabiħa immens eżeskuti. U allura Giuseppi jgħallimna li aħna wkoll iridu nsiru xbija ħajja ta' Ġesu fid-dinja tagħna ta' eżeskuti. Kif Giuseppi ħafna snin qabel ma ġie Ġesu isir tħabbira profezija mhux bil-kliem u bil-paroli, bil-fatti ta' min kellu jkun Ġesu, aħna wkoll rridu nsiru tħabbira profezija ta' minu Ġesu fid-dinja tal-lum eżeskuti. In-nisrani li ma jagħmilx xkiltu biex isir Ġesu preżenti fid-dinja tal-lum huwa nisrani biċċa qas biċċa. In-nisrani dak hu xogħlu li jagħmel il-Ġesu ħajju preżenti fid-dinja tagħna. U għalhekk Ġesu l-apostillum qed jibgħathom jagħtihom dawk l-istruzzjonijiet kollha fil-Vanġelu. F'kelma waħda qed jgħidilhom, intom ħatamlu lili preżenti fejn tmorru. Hekk ukoll qed jgħid lilna llum Ġesu eżeskuti. Qegħdin ngħixu f'soċjetà u f'dinja fejn li tkun nisrani m'għadux moda. Forsi żmien ilu kien illum m'għadux, anzi. Kemm hu iżjed importanti li aħna li nemnu nagħmlu ħilitna biex il-fidi tagħna tkun tassew soda biex ta' bilħaq lil Ġesu nkunu kapaċi b'xi mod ngħidulu dak li qal darba San Pawl, mhux jien li ngħix imma Kristu li jgħix fija. Jalla b'xi mod bil-mod il-mod nagħmlu ħilitna biex dejjem aktar din is-sentenza ta' bilħaq issir ħajja fina, mhux jien li ngħix imma Ġesu li jgħix fija. Kjoġobkom bil-wieqfa. Ħuti eżies nitolbu lil Ġesu Kristu dejjem ħaj biex jidħol għalina ħajressa it-talb tagħna quddiem Alla l-Missier. Ngħidu għalhekk fġieħ ibnek mulej ismana. Għall-Knisja fil-pajjiżi tal-missjoni u f'dawk li jeħtieġu evanġelizzazzjoni ġdida nitolbu fġieħ ismek mulej ismana. Għan-nazzjonijiet li ma jirrispettawx id-drittijiet fundamentali tal-bniedem nitolbu fġieħ ismek mulej ismana. Għal familji mifrudejn minħabba nuqqas ta' ftehim nitolbu fġieħ ibnek mulej ismana. Għalina biex narfu dejjem it-tajjeb tal-oħrajn fġieħ ibnek mulej ismana. Naħseb li kull wieħed u waħda minna u xek fil-ħajja tagħna hemm xi ħadd li forsi nsibuha diffiċli biex naħfrulu. Taf x'jenna naħfrulu eżisħut, aħna ma naħfrux il dak li jkun għax ħaqqu jew ma ħaqqux. Aħna naħfru għax Ġesu ħafer u rridu lil Ġesu jaħfer lili. Jien irrid lil Ġesu jaħfer lili, u allura Ġesu jgħid li jaħfer. Iebsa ta' pero kemm nitolbu l-mulejja tina grazzja li naħfru eżisħuti. Nitolbu ielu. Iebsa, pero il-grazzja, il-qawwa tal-grazzja ħafna ikbar mill-limiti kollha tagħna. Ħanitolbu wkoll għal ħutna l-anzjani, il-morda, persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li jieħdu ħsiebhom ħafna minnhom dawn ikunu maqudin magħna f'dal mument tal-quddiesa. Nitolbu għal dawk li għandhom bżonn tat-talb tagħna u għal ħafna wkoll li forsi għaddejjin minn xi mument mudlam fil-ħajja, xi depressjoni jew mart mentali.
biex hekk inħossu ta' bil-ħaj il-qawwa talla u s-sosten tal-imħabba ta' xulxejn. Eżas ħut aħna għandna d-dover qawwi li l-imħabba talla nagħmluha tangibbli li tmissa bidej konkreta li xulxejn. Alla jrid juri l-oħrajn li jħobbhom permezz tiegħi, hekk iridu ngħidu kull wieħed waħda minna. Ejjew nitolbuh bil-qalb jagħtijna dil-grazzja. Ħanieqfu ftit fiskiet u lil Mulej nofrulu t-talba personali tagħna. U Alla missier ilqa nitolbuk dawn it-talbit tagħna għal merti ta' ibnek Ġesu Kristu sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dielja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem. Il-qana Mulej Alla tagħna qum li wniedmu quddiemek u għamel jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni Mulej mezzuniti u dnub tiegħi. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Din l-offerta Mulej nikkonsagrawha lill-ismek u nitolbuk li jassaffina u tatina l-għajnuna biex minn jum għal ieħor nagħmlu opri li jixirqu lil ħajja tas-sema bi Kristu siedna. Il-Mulej magħkom. Nerfew lubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej missier għaddejs. Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu siedna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nisqarru l-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla eda. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-Mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Għaddejs tas-sewint Mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjenata biex minn raj ħibati ħal ħobż radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll. Għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Danu l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa l-Jon, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-Ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għar-ruħħuna Simon Gallia. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġini Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Eżis l-aqwa mod li bih nagħmlu lil Ġesu preżenti fina u fid-dinja tagħna huwa fl-imħabba ta' bejnietna, fl-imħabba ta' xulxejn. U l-aqwa fost l-aqwa u meta nitolbu l-grazzja l-Alla li naħfru aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalinek se ngħidu. Ejjew ngħidu dit-talba bil-qalb u niftakru lil missierna mhix biss talba. Il-missierna hija programm ta' ħajja. Il-missierna rridu ngħixuha kuljum, kull fejn inkunu, ngħidu bil-qalb. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina. U la ddaħalniex fit-tiġrej, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw irena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħaresx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna. Ħaruf talla. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewtija kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-demm għad-dejs tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħanjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. Ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun fejn. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem amin. Dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem.
Ngħidulu grazzi bil-qalb l-mulejjes isħuti għal din l-Ewkaristija li ċċelebrajna. Nqum bil-wieqfa u ngħidu bil-qalb grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Nitolbu. Issa li mlejtna bajnuna kbira, nitolbuk mulej biex dejjem tatina d-doni meħtieġa s-salvazzjoni tagħna u li qatt ma nieqfu nfaħruk bi Kristus jedna. Ħanejdu issa 3 Ave Marijiet fġieħ 3 ijiem li ġisem Tomna Marija dan fil-qabar u nofruhom biex aħna li nipprattikaw il-fidi tagħna nagħmlu impenn biex nagħmlu lil Ġesu preżenti fid-dinja tagħna kull fejn inkunu. Stima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Stima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Stima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalli f'did-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-jum it-tajjeb lilkom il-koll.